Il-Kummissjoni Ewropea qed tbassar li l-ekonomija ta' Malta se tkompli tikber b'mod sostnut imsejsa fuq domanda domestika b'saħħitha u esportazzjoni qawwija. Innotat li t-turiżmu lejn Malta qed ikompli jiżdied u llum jisbuq il-livell ta' qabel il-pandemija. Fl-istess waqt qalet li s-suq tax-xogħol b'saħħtu u żieda fil-pagi b'mod reali qed isaħħu l-konsum tan-nies. Fl-aħħar tbassir tagħhom tal-ekonomiji Ewropew għal-ħarifa, l-ekonomisti Ewropej qalu li din is-sena l-prodott domestiku gross ta' Malta mistenni jikber b'5%, 0.4 punti perċentwali aktar minn dak imbassar għar-rebbija. Għas-sentejn li ġejjin qed tbassar tkabbir ekonomiku ta' 4.3%, l-ogħla fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Il-Kummissjoni qalet li d-deficit tal-Gvern mistenni jonqos għal 4% tal-prodott domestiku gross fl-2024 u huwa mbassar li jkompli jonqos fl-2025 u fl-2026, għalkemm se jibqa' ftit il fuq mir-rata ta' 3% matul dan il-perjodu ta' tbassir. Skont il-Kummissjoni dan it-tnaqqis huwa attribwit l-aktar għal tnaqqis fis-sussidji, inkluż miżuri biex jittaffa l-effett tal-prezzijiet għolin tal-enerġija kif ukoll l-ispejjeż ta' ristrutturar tal-linja nazzjonali tal-ajru. Innutat li s-settur turistiku Malti qed ikompli jkun ta' sostenna tkabbir ekonomiku fejn fl-ewwel 8 xhur tas-sena l-wasliet tat-turisti f'Malta kien ta' 21.1% u alla meta imqabbel mal-istess perjodu s-sena li għaddiet. L-istess dwar iż-żieda fin-nefqa tat turisti f'Malta. Qalet li l-esportazzjoni b'mod partikolari fis-setturi tas-servizzi qed tkompli tikber aktar malajr mill-importazzjoni u qed tħalli kontribut pożittiv għat tkabbir ekonomiku reali ta' pajjiżna. L-investiment mistenni jirreġistra tkabbir wara tnaqqis sostanzjali fl-2023 biż-żieda mistennija tkun ta' 4.4% fl-2024 u jkompli jikber b'4.5% fl-2025 u 3.5% fl-2026. Dwar is-suq tax-xogħol l-ekonomisti qed ibassru l-impjiegi f'Malta se jkomplu jiżdiedu iżda brata aktar kajmana fis-snin li ġejjin. Fl-2024 tkabbir fl-impjiegi huwa mbassar li jilħaq 0.8%, brati moderati ta' tkabbir ta' 0.6% fl-2025 u 0.5% fl-2026. Minkejja dan Malta mistennija tkun fil-quċċata tal-klassifika Ewropea tal-impjiegi matul dawn is-snin. Is-sena mistenni tagħlaq brata ta' qatt fil-livell ta' 3.2% u tinżel ftit għal 3% fl-2026. Dwar l-inflazzjoni l-Kummissjoni qed tbassar li se tkun fil-livell ta' 2.5%. Attribwit dan għall-impenn ikkonfermat mill-Gvern li jżomm is-sussidi fil-prezzijiet tal-enerġija. L-inflazzjoni mistennija tinżel għal 2.2% fl-2025 u għal 2% fl-2026 bil-prezzijiet tal-ikel u s-servizzi li mistennija jikkontribwixxu l-aktar għaliha. Fl-2023 id-dejn pubbliku bħala proporzjon tal-prodott domestiku gross naqas għal 47.4% u mistenni jerġgħu ftit għal 49.8% fl-2024 qabel ma jistabilizza fil-livell ta' madwar 50% sa l-2026.